Malta rad bosta ġrajiet misnin bikrija ta' tletinijiet. Gwerra kifra u faqar blaqis. Iżda l-qlubija issarfet f'unur kbir. B'ħidma sfiqa waslet l-indipendenza u wara anke jum il-ħelsien. Iktar tard tħallna fl-Unjoni Ewropea u llum l-Ewro il-munita tal-Gżejjer Maltin. U matul dawn il-ġrajiet ta' pajjiż, il-kunserva favorita tagħna l-Maltin tibqa' dik ta' tliet għoljiet. Three Hills Brand, speċjalità Maltija.